Maltin u għawċin Ewropej. Jiena, meta kont żgħir, qatt ma kont immaġina li nidħol fil-politika. Però ta' 21 sena, meta bdejt naqra kotba antropoloġiċi, ġenetiċi, id-differenzi bejn ir-razzetz kollha bil-kwalitajiet tagħhom, ridt nara il-verità u żort l-Afrika. Rajt żewġ traċedji, ir-Rhodesia u South Africa, żewġ pajjiżi ċivilizzati, avanzati, paċifiċi, jiġu meqruda minn dik il-forza internazzjonali li qagħdet lir-Russja u l-Amerika flimkien kontra daw iż-żewġ partiti immexjin mill-bojot. U rajt xiġifieri titlef pajjiżek, rajt nies bojot jikbu fir-Rhodesia u fis-Sudafrika, rajt nies bojot mimlijin rabja li jit-tradituri li bijaw il-pajjiżhom. U konsolajt ruħi għax għadd Malta qiegħda fil-Mediterran qatt mhux se ngħaddu minn din traċedja. Jgħaddu ftit snin u llum dak li ġarra r-Rhodesia u South Africa ġarra f'Malta. L-istess attakk minn kulħadd internazzjonali. L-istess tradituri dawk li jmexxu r-reliġjożità, il-fema reliġjuża, il-partiti politiċi, il-medja jitambru kollha biex jiksru, jkissru l-ispina dorsali tan-nazzjoni. Allura jien rabbejt fija dik ir-rabja li rajt fir-Rhodesia u s-South Africa. Rabja għaliex rabja għaliex kont u wiss iktar u iktar konċernat minn dak li qed jiġri lill-pajjiżi u lill-ġensi. Allura, peress li l-poplu u waħdu mitluf, mitluq, tradut minn kulħadd, ma stajċ inkun politically correct jien, kont emozzjonali u l-medja li kontra l-poplu Malti ħatfet l-opportunità biex jolili twarrabni kompletament għal snin sħaħ għad ma jafbija jom kella ta' weċ dak kollu li najtien. Konna konsistenti u koerenti aħna ta' Imperium Ewropa, qatt ma bdilna l-messaġġ għax jaqbellienna jew ħabba l-voti, jew qassal urda u il da jew lil da, bajna dejjin. U qatt ma ċitajna mi beda razzjali mu veru xejn. Jakkużawna hekk, imma aħna motivati mill-imħabba lejn pajjiżna u lejn ġensna. Huma li għandhom mibeda razzjali, mibeda kontra ġenshom stess. Aħna rridu nikkonvinċu li l-poplu mhux bi-vjolenza ma naqblux mal-vjolenza meskina alla volja akkużawna tortament li konna violenti għana, għana mandiċ għalfej. Għana nafu l-natura, the path of nature, we are on the side of nature. Għana mandiċ bżon violenza. Aħna irridu li konvinċu, konvinċere, ġe għam italjan, vincere to win, con, miak, with you, mela sanerbħu flimkien, għalissa nikkonvinċu li dawk li huma għadhom xettiċi fuqna. Aħna nemmnu, veru nemmnu fid-diversità, sija razzjali u sija kulturali. It-taħlit tar-razzjetz ma jġibx diversità, non è vero, il-multikulturalizmu jeqret id-diversità, għax nispiċċaw kollha kafè latte. Iċ-Ċiniżi, is-Suwed Afrikani u aħna
nitilfu kolla kemm aħna l-identità id-diversità tagħna jekk nitħaltu. Speċjalment aħna l-Ewropej għaliex għax aħna l-iktar razza diversa fid-dinja li hawn. Biondi, ġinġrin, xarom iswed, għajnejna kull kulur, ħodor, blu, brown, black. Jiġifieri aħna għandna x'nitilfu jekk nitħaltu. Aħna diversi, id-diversità, nemmnu fiha id-diversità bej il-kuġini Ewropidi, bej il-kuġini Ewropej. Jekk il-poplu jiddeċiedi li jsalva lilu nnifsu fl-MP elections tattu huwa fuq u jtina l-fiduċja, aħna kif konna minn dejjem konsistenti u koherenti u dak li prevedejna qabel seħħ u qed jiġri, dak li għad nilu wissejnieh il-poplu kollox qed jiġri dak kollu li għad tien. Aħna mhux sanqarqu bih il-poplu, aħna tilgħin l-Ewropa għaliex diġà għandna l-kuntatti ma' diversi reġjuni illi daw jirrikonoxxu l-idea ta' Imperium Ewropa li kull reġjun jak def skont li jrid l-etniċità tal-poplu tiegħu. Iżhom it-tradizzjonijiet tiegħu jsija u ma xi huma dak jiddeċiedi r-reġjun. Aħna bħal xi gruppi oħra żgħar Malta kontra li hu, veru kontra li hu aħna, of course, però favur l-Ewropa. Qasta ddinna minn moħħna li għandna li noħorġu mill-Ewropa għaliex l-ewwel ħaġa li joqtluna bil-ġuħ meta jridu u jkollna nerġgħu immorru nittalbu ma daw tawwisfel tas-sandli u t-turban. U t-tieni nies inħallu lill-Ewropa fidej l-istess sedewa li jridu jeqirdu lill-Ewropej li jirranjaw il-Kummissjoni, ma tarax, inti da bħal-każin tal-banda tar-raħal. Għandek kumitat korrott, hemm proprjetà ħdejha biċ-ċart li membri jridu jagħmluha tal-boċċi biex jilabu l-boċċi u l-kumitat irid jbiegħha. Għax hemm il-flus minn taħt il-mejda, allura x'tagħmel toħroġ mill-każin, inti klar ta' xogħol jo torganizza ruħek u ittajjar il-kumitat korrott. Hekk se nagħmlu aħna. Sa ntajru l-kumitat korrott tal-każin tal-banda li ili hu. U sa nġibuha Ewropa ġdida. Dak hu t-tirtana. Patrioti, sija Malta u sija l-Ewropa kollha, qed jiġu attakkati. Qed jiġu attakkati jissejħu estremisti, ġihadisti anzi, għaliex għax iridu jsalvaw il-ġenshom. Għax għamlu li lili. 10 snin ta' sofferenzi, teddit. Ridu jibatuni 12 sena ħabs kieku setgħu, jien xi kriminal qtil din xi ħadd, qed niġġieled tal-ġensi għall-pajjiżi. Għalhekk iridu jeqirduna mix-xena politika li għandna. Għax non siamo komodi aħna, m'aħniex aħna teddida għal min daħal fil-politika biex ippappiha mhux għax iħoss li għandu jsalva lill-ġensu mill-art welidu. Għalhekk iridu jeliminawna lilna. Il-poplu irrid isalva lilu nnifsu. Tillu dux ruħkom Maltin u Awċin li għandkom xi ħadd li sa jsalvakom jew sa jsalvana, m'hawn ħadd li jista' jsalva. Jekk int trid din sitwazzjoni traġika ġejja issa sena ġdida ta' dajjes deħlin bil-mijiet diġà l-Italja belat l-eluf, jekk trid illi din traċedja għal uliedna speċjalment tibqa' sejra, tibżax, jekk kien kuntent bl-immigrazzjoni l-ifota il-partiti l-kbar.
Yet, ma ta bishwaha, il vota il movement, l'unica movement, il me bidonet, ou sik, jehi, Imperium Europa. Azla facilissima, fideik ya poplu il l'azla. Int tista salva li lek nifsek u li l-ulidek. Viva dil-gziraċ kejkna imma setana. Viva Malta, viva Ġemsna.